Fil-qorti komplet il-kumpilazzjoni tal-provi kontra mara ta' 36 sena akkużata bl-attentat taqtil tar-raġel tagħha permezz ta' daqqiet ta' sikkina, każ li seħħ f'Novembru tal-2011 wara argument jaħraq bejn il-koppja. Meta bdiet il-kumpilazzjoni l-akkużata minn ħalaxaq kienet ammettiet mal-ispettur li aggredit lil żewġha b'sikkina wara argument li nqala u meta rat li żewġha kien se jerfa' jdeh fuqha. Il-qorti kienet semet ukoll kif l-akkużata kienet se tikkommetti suwiċidju. L-ispettur qal li mill-investigazzjoni kien irriżulta li waqt li l-akkużata kienet qed tibla l-pilloli żewġha kien qalilha biex ma toqtolx lilha nnifisha, mhux għax jimpurtah minnha, iżda x'fi kliemu il-pilloli jiswew il-flus. Hekk kif komplet il-kumpilazzjoni fil-qorti ħareġ kif ir-raġel minn barra ġrieħi ħfief kellu wkoll żewġ daqqiet ta' sikkina f'daru li waslu sal-pulmun. Intqal li meta wasal l-isptar Mater Dei kellha ssirlu operazzjoni malajr biex il-pulmun tiegħu ma jintellix bid-demm u bl-ilma. Ir-raġel ta' 36 sena kien għamel xi ħin fil-periklu tal-mewt. Il-każ ikompli.